Il-ħamis filgħodu sigħat biss wara l-approvazzjoni tiegħu mill-Parlament Ewropew il-Kummissarju elett Tonio Borg kien il-mistieden tal-Breakfast News fuq One. Il-proċess tal-ħatra ta' Borg bħala Kummissarju Ewropew issa mistenni jiġi siġillat darba dejjem bil-konferma uffiċjali tal-Kunsill tal-Ministri. Issa l-proċess huwa li tiġi konfermata mill-Kunsill tal-Ministri u mbagħad wara nista' nitla' immur naħdem mal-ewwel. Dan ifisser li f'tem ta' ftit jiem Tonio Borg ser ikun qed jieħu postu bħala kummissarju iżda qabel irid jirreżenja minn Viċi Prim Ministru u minn deputat parlamentari. Timing idu naraw ġifieri nikkonsulta mal-Prim Ministru, però mhux saddum ħafna li. Kwistjoni ta' ġurnata? Hekk naħseb. Kwistjoni ta' ġurnata. Hekk naħseb mhux ġimgħat, ma naħsibx li ġimgħat. Fil-programm Borg tkellem dwar l-esperjenza tiegħu tal-aħħar 3 ġimgħat li ma esperjenza ġiet istiġillata b'vot li ra l-maġġoranza tal-Ewroparlamentari japprovaw bħala kummissarju għas-sena u 11 xahar li ġejjin. Riżultat anke li sorprendini għax jiena ma stennejtx maġġoranza ta' 100 fuq ille, ma stennejtix minħabba ħafna affarijiet qed tisma'. Dwar is-smigħ ta' ġimgħa ilu u l-kritika li saret li ma kienx konvinċenti biżżejjed fuq kwistjonijiet morali u etiċi, Borg qal hekk. Illi ma rridx nidħol fit-trappola noqgħdu ddiskutu affarijiet li teknikament m'għandhomx jaqsmu xejn mal-portafol tiegħek. Mistoqsi dwar il-garanzija li ta' fittra li bat lill-Ewroparlamentari, Tonio Borg wieġeb li din littra kitibha huwa stess. Dik littra mhux tawwil biex niffirma, dik ktibta jien ktibta wara kull kelma anke fejn qiegħda għandha sinifikat. Għalkemm ċaħat li bil-garanziji li ta' huwa ser ikun qed jappoġġja l-abort, il-Viċi Prim Ministru qal illi ma ħax gost li jintalabjati dawn il-garanziji. Li ħad gost illi talbuk lajlek le, ma ħadx gost. U għandi wkoll xi mistoqsijiet dwar dan għaliex. Imma laqqas rid nagħti skuża jiena lil xi ħadd biex isib skuża ħalli jibblokka n-nomina ta' Malta. Wara kollox aħna kellna bżonn ingħalqu dal-kapitlu u nimxu l qudiem. Però bil-kuxjenza ċara tiegħi jew ma m'għamil xejn li jmur kontra l-prinċipji. Ġara darba jitbatta del-post ta' Tonio Borg fil-Parlament Malti, il-President tar-Repubblika jinforma lill-Kummissjoni Elettorali biex fi żmien 5 ijiem jinfetaħ il-proċess biex jimtela postu. Imbagħad il-Kummissjoni trid tagħti 5 ijiem oħra ċans sabiex min huwa interessat jixħed in-nomina tiegħu. Għad mhux magħruf jekk il-Partit Nazzjonalista jrid li ssir by election inkella co-option u l-mistoqsijiet li għan jużbat il Pawlu Borċolovier dwar dan baqgħu ma ġewx imwieġba.